Il-pulizija tinsab għaddejja bit-tfittxija għal Ramzi Abukem, wieħed mis-suspettati ewlenin fil-qtil ta' Mario Farrugia, ir-raġel illi kien instab bla ħajja f'bagol ta' karozza f'Ħal-Qormi fil-5 ta' April illi għadda. Lura fl-2018 l-istess raġel kien ġie akkużat bil-qtil ta' Mahmoud El-Meġi fil-Ħamrun. Dan ifisser illi l-persuna mfittxija kien akkużat f'żewġ każi ta' qtil fil-waqt illi kien ukoll akkużat fi 3 każi ta' serq fosthom fl-2017 u 2 oħra fl-2019, fejn kien akkużat li seraq familja barma fuqu u 3 persuni oħrajn waqt li kienet jeddidhom sikkina. Dawn l-aħħar reati kien għamilhom waqt illi kien barra fuq libertà provizorja. Fil-waqt li l-pubbliku mħeġġeġ sabiex iżomm l-attenzjoni kelliem mal-pulizija ma żvelawx mal-Net News kemm ilu ma jiffirma fl-assa kif jinsab nieqes fuq libertà provizorja. Kull min għandu x'informazzjoni dwar dan il-Libjan għandu jagħmel kuntatt mal-korp minnu fih anke b'mod anonimu.